Il-Kabinet tal-Ministri magħżul mill-Prim Ministru Robert Abela u magħmul minn 18 il-Ministru u 4 segretarji parlamentari. Il-Kabinet kif imħabba l-erba jinkludi fih 6 ċuħ ġodda ta' deputati parlamentari li fil-passat qatt ma servew la bħala ministri u lanqas segretarji parlamentari. Jonathan Attardi ngħata r-responsabilità ta' Ministru għall-Ġustizzja filwaqt li l-kandidat elett Tawċi Joe Etienne Abela ingħata r-responsabilità ta' Ministru għall-Anzjanità Attiva. NDLU li nħatar bħala segretarju parlamentari għad dialogu soċjali fl-uffiċċju tal-Prim Ministru filwaqt li Alison Zerafa Civelli ingħatat ir-responsabilità ta' segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali fil-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Chris Bonnet ingħata responsabilità ta' segretarju parlamentari għal fondi Ewropej fil-Ministeru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet, filwaqt li Kita Zoppartitanti ingħata l-inkarigu ta' segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni. Fl-ewwel kabinet bil-mandat ta' Robert Abela kien hemm segretarju parlamentari wieħed li ġie elevat għal Ministru. Dan huwa l-kandidat elett Stefan Zrinzo Azzoppardi li ġie maħtur bħala Ministru għax-xogħlijiet pubbliċi u l-ippjanar. Li żar membru fil-kabinet huwa l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li għandu propju 34 sena filwaqt li l-aktar wieħed kbir fl-età huwa l-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo li għandu 65 sena. Il-kandidati nisa li ġew eletti, jiġifieri Miriam Dalli, Giulia Farrugia Portelli u Alison Zerafa Civelli se jkunu kollha membri fil-kabinet. Fil-fatt Miriam Dalli ngħatat ir-responsabilità bħala Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, Giulia Farrugia Portelli bħala Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur u Alison Zerafa Civelli bħala Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali. Bil-kariga ta' Clint Camilleri bħala Ministru għal-Għawdex, Anton Refalo bħala Ministru għall-Agrikoltura u Joe Etienne Abela bħala Ministru għall-Anzjanità Attiva, għat-tieni darba kemm ilu jgverna l-Partit Laburista Għawdex se jkollu deputati kollha f'livell ta' Ministru fil-Kabinet tal-Gvern.